Jina u l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Ġismi huwa ikel tas-sew u demmi u xorb tas-sew. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Ftit qabel Ġesu kien tema eluf ta' nies bil-ġuħ. Kienu ħafna li ħasbu li għax imorru wara Ġesu se jissodisfaw il-ġuħ materjali. Imma Ġesu wera li dam mhuwiex daqshekk importanti. Min jiekol biss il-ħobs materjali, xi darba jew oħra jrid imut. Imma min jemmen f'Ġesu u jieħu sehem fl-ikla tal-ġisem u d-dem tiegħu, jissieħeb ma' Ġesu fil-ħajja tiegħu li ma tintemm qatt. Permezz tal-Ewkaristija, Ġesu jagħti lilu nnifsu lilna. Bħal Ġesu, aħna wkoll irridu nkunu offerta li togħġob lill-Alla.